Il-blalen, iċ-ċriki u l-beraq tal-kulur se jiddominaw is-semawċija fit-tmiem din il-ġimgħa, hekk kif għal darb'oħra se jittella l-spettaklu l-kbir tan-Nar minn fuq in-nuffara, l-għolja li tifret lix-xagħra minn nadur. One News żar in-nuffara, fejn mill-qrib innota diversi dilettanti tan-Nar mill-għaqda tan-Nar tax-Xagħra iħawlu l-kanen fil-ħamrija biex imbagħad ikunu jistgħu jitpoġġew il-murtali. Tkellimna ma' Manuel Spiteri li spjega l-proċess delikat u xejn faċli biex in-nar jinġar mill-kmemar tan-Nar f'Malta għal Għawdex. Konna mmorru Malta għal-festi ta' Malta, naraw ix-shows għad dawn ilhom isiru issa snin. U għadna għax ma nagħmlu xi ħaġa Għawdex bħala. Dan kien 12 sena ilu. U jiseb nibteb dik iżerija ġar il-laqda li kien riskju kbir dakinhar għax kif ħad tagħmel dan ix-xogħol kollu. Spiteri żied li dan l-ispettaklu beda 12 sena ilu u kien l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu fil-gżira ta' l-għoljiet. Qal li ta' kull sena jiġbed lejh eluf ta' Maltin, Għawċin u turisti. Dan jitlaq biskorta mal-pulizija u mill-Kamra tan-Nar għal-Marfa, minn hemmhekk jitabba fuq lanċa u jinġar għal-imġar ix-xini ġewwa Għawdex. Minn hemmhekk jerġa' jitabba fuq trakkijiet biskort oħra għal-raħal tax-Xagħra. L-ispettaklu se jitella s-sibt għal-ħabta ta' 8:30 fil-għaxija u l-pubbliku għam mistieden isegwih mit-tela ewlenija tax-Xagħra Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.